Wara ħafna lob bil-kliem u inkejja li waslet għall-inċertezza fost in-negozjanti Maltin u Għawċin, fl-aħħar it-tnejn wara nofsinhar, il-Prim Ministru Robert Qabel eskluda elezzjoni din is-sena. Jiena ma jidhirlix illi huwa fl-interess nazzjonali li elezzjoni ssir din is-sena u għaldaqstant l-elezzjoni ssir fis-sena li hija skedata jiġifieri fis-sena 2022. Għall-ewwel darba wara ġimgħat kellha tkun mistoqsija mhux tas-soltu mill-ġurnalist tax-xandir tal-Istat li għaliha Qabel qal li hu opportun li jaqta' l-inċertezza li kien ħoloq u li jagħti tweġiba mingħajr ma jibqa' jilgħab bil-kliem. Il-Prim Ministru kien qed iwieġeb mistoqsijiet tal-ġurnalisti fil-fabrika Zajfert, fabrika li investit flejjes kbar meta għażlet li tiġi f'pajjiżna lura fl-1991, meta Gvern Nazzjonalista kien irnexxielu jattira investimenti barranin li pajjiżna għadu jgawdi minnhom sal-lum. Mistoqsija għaliex Gvern Laburista fi 8 snin baqa' ma ħareġ b'niċeġ ġodda ta' investiment għajr dik tal-blockchain li saret duħan, Qabel semma il-kummerċ li iżda u settur li ilu jeżisti il-mijiet ta' snin, kif ukoll il-manifattura li jmur lura madwar 50 sena. Il-ġurnalisti staqsew ukoll dwar il-pożizzjoni tal-Gvern fil-konfront tal-ex Ministru u ex deputat mexxej Laburista Konrad Mizzi li qed ikompli jisfida u jevita l-mistoqsijiet tal-PAC bl-appoġġ tal-membri tal-Gvern fl-istess kumitat. Qabel jgħid li l-aġir tad-deputati tal-Gvern huwa neutrali. Jagħmlu xogħolhom il-membri tal-Gvern fuq il-PAC jagħmlu xogħolhom kif suppost b'mod neutrali u m'għandhom għax jaqbżu għal ħadd. Iżda mistoqsi kif jista' jibqa' jiddefendi lil Mizzi meta hu kien wieħed minn dawk responsabbli mill-akbar skandli tal-Gvern Laburista filwaqt li jipprova jfarfar mir-responsabbiltà Qabel qal li m'għandu xejn xi jfarfar. L-akbar skandlu ta' Gvern Laburista illi inti qed tipprova b'xi mod tfarfar minnu ma li għadhom hemmhekk. Jien m'għandix għax infarfar minnu għaliex m'għandax infarfar minn xejn. U wara li l-Gvern oġġezzjona bil-qawwa għal mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista biex il-Parlament jobbliga lill-ex deputat mexxej Laburista biex jixed quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, quddiem il-kameras Qabel qal li Mizzi għandu jixed. Rad Mizzi jitlaq quddiem il-PAC u jwieġeb għad-domandi kollha illi għandu jwieġeb. Iżda mill-kliem għal fatti hemm baħar jikkumbatti u minkejja l-kliem sabiħ meta jiġi għal fatti il-lider tal-Labor jidher li qed ikompli ċedi għal Konrad Mizzi. Fil-fatt il-Partit Nazzjonalista diġà qal li kemm Qabel jdum ma jieħu passi se jkun konfoffa mal-ex deputat mexxej Laburista fl-iskandlu tal-Electrogas.